F'Malta id-distribuzzjoni tal-ġid mhijiex ġusta u l-firxa ekonomika ma tistax tibqa' kif inhi. Kien dan il-mod li bih il-professur u ekonomista Lino Briguglio ikkritika il-mudell ekonomiku preżenti ta' pajjiżna meta kien mistieden fil-programm NetLive fejn tkellem dwar kemm hu importanti li partit politiku jaħdem b'mod u manjera li analizza kemm policy jew investiment li se jġib benefiċċju ekonomiku lil pajjiżna. Briguglio sostna li l-problema ewlenija mhijiex biss tkabbir ekonomiku iżda kif jitqassam il-ġid li jinħoloq u rrimarka li d-distribuzzjoni tal-ġid f'pajjiżna marret għall-ar. Sa Malta id-distribuzzjoni tal-liħ mhix tajba, però li hemm problema li f'dawn l-aħħar snin twassat iżjed. Lino Briguglio saħaq li f'Malta id-distribuzzjoni tal-qlieħ mhijiex tajba għaliex ħafna mill-qlieħ huwa kkonċentrat aktar għas-sinjuri. Il-problema hi li dawk il-ftejt li jkollhom ħafna qlieħ ikollhom influenza sproporzjonata fuq il-politikanti. Qed narawha ssir. Daw is-sinjurini għandhom influenza kbira fuq id-deċiżjonijiet tal-gvern u qed naraw minħabba fek pereżempju deċiżjonijiet strambi ħafna tal-Planning Authority. Briguglio offra soluzzjonijiet liż-żewġ partiti sabiex ġalla darba jiġi elett Prim Ministru ġdid tittieħed azzjoni u ssir riforma fil-mudell ekonomiku ta' pajjiżna. Trid biddel il-mudell ekonomiku bil-fors għax jekk nibqgħu sejrin hekk il-ħlieħ jibqa' ikun konċentrat l-aktar f'idejja sinjuri u ħafna ħaddiema bil-paga baxxa.